Waqt il-ftuħ tal-ewwel forum reġjonali organizzat f'Malta mill-Union Internazzjonal tat-Telekomunikazzjoni, is-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità, Anthony Agius De Celis, ħabbar li parti mill-budget ta' 30 miljun euro għall-persuni b'diżabilità għas-sena d-dieħla se jinkludi investiment biex ikun hemm iktar aċċessibilità permezz tat-teknoloġija. Dan biex ta' bil-ħaq ikun hemm aktar inklużjoni fis-soċjetà. Is-Segretarju Parlamentari Agius De Celis spjega li għal dan il-għan se jitħabru skemi biex persuni b'diżabilità ikollhom apparat tat-teknoloġija li jgħinhom jgħixu ħajja aħjar. Qal li anke fiċ-ċentru Sonja Tanti, ċentru għal ħajja indipendenti fil-komunità ta' Birżebbuġa, il-Gvern se jipprovdi wkoll taħriġ fl-apparat teknoloġiku. Is-Segretarju Parlamentari qal li hemm bżonn li l-aċċessibilità tat-teknoloġija tintlaħaq ukoll minn gruppi li m'għandhomx aċċess faċli, fosthom persuni anzjani li għandhom xi forma ta' diżabilità. Tkellem ukoll il-Kap tal-Union Internazzjonali tat-Telekomunikazzjoni li fakkar kif minħabba nuqqas ta' aċċess għat-teknoloġija anke l-persuni anzjani b'diżabilità jistgħu jispiċċaw imwarba. Inclusiveness and making people, those who are most vulnerable, feel that ICTs are making something good for them. Making sure that they are included, they can live independently, they can use the newest technologies like artificial intelligence to increase their employability on the market. F'kuntest li t-teknoloġija qed tiżviluppa malajr, Malta qiegħda taħdem bis-sħubija ma' pajjiżi oħra sabiex twitti triq għall-aċċessibilità ta' teknoloġija fost il-persuni b'diżabilità. Dwar dan, il-kap eżekuttiv il-ġdid tal-Aġenzija Support qalet li huwa importanti li l-aċċessibilità għat-teknoloġija hija tkun hemm fis-stadju bikri fil-ħajja. Meta intimbat għandek di teknoloġija li daw it-tfal jistgħu jużaw, dawn mhux ħajnqataw lura, allura anke meta jiġu għall-impjieg pereżempju, anke l-employer, mela hu jkun jaf x'kontenut ta' teknoloġija jista' juża biex daw in-nies li jkunu b'diżabilità jistgħu jidħlu fid-dinja tax-xogħol li hija l-iktar ħaġa l-importanti li aħna nistgħu nagħmlu għal daw in-nies. Xi Beras qalet li l-Aġenzija Support qed investi iktar fi programmi biex il-persuni b'diżabilità ikollhom ħajja iktar aċċessibbli fosthom f'riżorsi umani li minnhom igawdu 700 persuna b'diżabilità. Fil-waqt li l-fuq minn 500 persuna jattendu fiċ-ċentri ta' matul il-jum. F'dan il-forum reġjonali, il-Kummissjoni Ewropea se tkun irrappreżentata mill-Kummissarju Ewropew Maltija, Helena Dalli, li hija responsabbli mill-ugwaljanza. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.